Jajtu xjuħ u jajtu tfal. Bosta tfal irħewla lejn il-Belt Valletta mal-familji tagħhom sabiex igawdu t-tieni jum tal-karnival flimkien. Fin-nofs ta' nhar ta' filgħodu ċ-ċelebrazzjonijiet tal-karnival kienu kollha dedikati għat-tfal. One News tkellem ma' bosta tfal li kuntenti lebsin il-kostum tagħhom spjegaw kif iqattaw u għaliex iħobbu dawn il-5 tiem tas-sena. Għax ikun hemm ħafna karrijiet u nies jilbsu l-kostumi. Nħobb nikolli kell tal-karnival u l-inħobb mill-karnival bħal hekk inħobbu nilbsu kostumi sbieħ, inħobbu nisfru. Nħobb niġi l-belt x'kien hemm ħafna karrijiet. U nħobb niġi mal-familja, nqattaw mal-familja. Meta jkolli holidays. Tal xħobbu l-karnival inti? Għax nħobb nilbes il-kostjumi. Noqgħod nilbes ta' parti tal-karatri u nieħu nara l-karru. Niġu l-belt, nixtru u niklu xi ħaġa tal-karnival. Iltqajna wkoll ma' bosta Zeffi Nazar li għalihom il-karnival huwa wkoll ċans sabiex juru l-kapaċitajiet tagħhom. Sabiħ tuħu ħafna pjaċir, l-iktar tara nies jieħdulek litratti, tara kemm it-turisti jħobbu dawn it-tip ta' kostumi. Eċċitat għax vera nħobbu sfin ħafna u neħu pjaċir nara n-nies jieħdu interess. Ikolli ħafna ħbieb miegħi meta jisfnu u nħu pjaċir magħhom u nħu pjaċir nidħol pjazza bil-kostum tiegħi. Iħossni eċċitata ma wkoll naqa' nervuża. Gabriella Stanjo Piscopo, waħda mill-mexxija tal-grupp Look Star Dancers li għamlu parti mill-laqda kultura Warmar Marija Annunzjata Tarxin, saħqet li tfal ikunu ilhom jistennew il-karnival minn xhur qabel. Hija spjegat kif il-ħijata tal-kostumi ddum ħafna filwaqt li x-xogħol għall-karnival jibda ftit wara li jintemm il-karnival tas-sena ta' qabel. Letteralment tiġi maratona fejn il-familji naqdu ġol maħżen u għandek minn Settembru sa letteralment lejlet il-karnival tiekol u torqod flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.